Il-preżenza ta' tabib speċjalizzat fl-emerġenza u infermier tal-ambulanzi iżidu ċ-ċans għal ħajja waqt inċident serju. Dan qalu l-ispeċjalista u konsulent tal-emerġenza Dr. Jonathan Joslin fejn spjeganna li bis-saħħa tal-Emergency Physician Response Units il-pazjent qed jgħix aktar. L-istudji li ħarġu ndunaw li tim ta' tabib speċjalizzat ma' nurse li jiġi mbagħad bl-ambulanza jistgħu innaqsu il-mowt 35%. Fil-fatt dak qed nippruvaw nagħmlu. Indunajna wkoll mir-riżultati ta' dis-sena l-oħra li għalli volla rajna ammont ta' mwiet daħħan ħafna nies l-ITU u ftit minnhom biss kienu mietu. Fil-fatt is-sena 3 biss mietu minn dak li daħlu l-ITU li jittihom ċans ta' survival aħjar. Kompla jispjega li f'inċidenti serji il-ħin ta' rispons tal-ħaddiema tal-emerġenza huwa importanti ferm. Hija importanti ħafna għax chain of trauma survival ma jibdix mill-isptar, jibda fil-fatt from point of impact. In-nies jibdew jmutu eżatti mal-impatt tal-inċident. Sostna li aktar minn nofs il-vittmi li jitilfu ħajjithom jiġrilhom dan fl-ewwel minuti mindu iseħħ l-inċident. U iktar ma jkun hemm dowmin għal dak il-proċess fej ikollhom respons ta' speċjalista jew respons tal-ambulanza, iktar għandhom ċans li jmutu. Fil-fatt iktar minn 50% tan-nies li jmutu minn trauma imutu fl-ewwel kwarta. Dr. Joslin spjega li huma ma joħorġux fuq kull sejħa li titlob għall-għajnuna, iżda jmorru fuq każijiet fejn il-vittma ikun maqbud fuq il-post jew involut f'inċidenti serji bħal ħbit ta' karozzi, attentati ta' suwiċidju, nirien jew aċċidenti kbar. Jekk ikun hemm call ta' għajjut għal ċertu inċident li huwa ta' ċertu serjetà, jew hemm ħafna pazjenti midrubin jew it-tip ta' trauma huwa ftit qawwi, joħroġ wieħed jew tnejn minn daw il-vehicles bit-tobba wkoll speċjalizzati li jaslu fuq il-post u jibdew il-proċess tal-ewwel għajnuna. Kompla jispjega li minn fuq il-post tal-inċident it-tim ta' speċjalisti ta' infermiera jibdew jgħaddu l-informazzjoni meħtieġa lil numru ta' dipartimenti fl-Isptar Mater Dei. Nistgħu nagħmlu l-ewwel assessment tax-xena li jkun hemmhekk. L-ewwel assessment imbagħad nagħtu l-informazzjoni lura lejn l-isptar u l-isptar parti bit-trauma team call-out jkunu msejħin ukoll is-surgeons, l-orthopedic surgeons, l-anesthetists u anki l-operating theatres ikunu lesti biex jirċievu daw il-vittmi li jkunu iktar kritiċi. Din is-sejħa li tissejjaħ trauma team call-out toħroġ mill-kamra tal-kontroll tal-ambulanzi u tintbagħat lil kull persuna li jkun hemm bżonn l-assistenza tagħha permezz ta' sistema kompjuterizzata. F'inċidenti ta' skala kbira tiġi informata t-tmexxija tal-isptar kif l-operat ta' Mater Dei jista' jinbidel biex ikun jista' jaqdi kemm jista' jkun persuni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.